Il-Kulleġġ tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija lanqas kien induna bis-serq li kien għaddej u huwa tal-għaġeb kif għal sentejn sħaħ l-Emcast għas biss xam dawn il-pagamenti ta' eluf. Hekk iddikjara l-editur tal-Malta Today fl-analiżi li saret il-ħadd fejn intqal li l-Emcast għandu sistema imfarka. Aktar minn hekk, issemma kif l-Awditur Ġenerali kien ilu mill-2019 li wissa dwar in-nuqqasijiet kbar fil-payroll tal-Emcast iżda ħadd baqa' maħa azzjoni. Għalhekk l-editorjal stqarri li l-Emcast għandu responsabiltajiet kbar xi ġor f'din is-saga kollha. U aktar minn hekk anke l-Ministru Clifton Grima jrid iwieġeb għal dan kollu għaliex fl-aħħar mill-aħħar din kienet serqa ta' flus il-poplu. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu kien pront fit-talba li ssir investigazzjoni indipendenti u kien biss wara l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li l-Ministru Grima appunta inkjesta bl-editorjal jgħid li issa Clifton Grima għandu jassigura li r-rakkomandazzjonijiet jiġu implementati mingħajr ebda dewmien.